Sal-aħħar ta' frar, il-proġett ta' San Andrija għandu jkun lest. Susna dan il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Evan Falzon fi briefing mal-medja lokali kif fil-waqt li ammetta li xogħlijiet fuq dan il-proġett bejn Swieq San Ġiljan u Pembroke ħolqu inkonvenjent u ansista li hija sitwazzjoni li qed tindara mis-sewwieqa. Falzon spjega li fadal biex jitlesta 30% tal-proġett, proġett li se jkun qed joffri żewġ toroq illi ma jimpattawx it-traffiku li jkun għaddej fid-direzzjoni ta' San Pawl il-Baħar jew Belt Valletta. Naf fil-waqt li saħaq li sar xogħol fuq it-twessieħ ta' triq u l-bini ta' ħitan, fil-waqt li spjega li fost l-oħrajn għal-ewwel darba mistennija jiġu installati crash barriers f'din it-triq. Mistoqsim il-ġurnalisti preżenti brabta ma' dawn il-crash barriers dwar is-sigurtà, mhux biss tas-sewwieq tal-karozzi iżda anke mas-sewwieqa tal-muturi, Evan Falzon insista l-Infrastructure Malta dejjem iżomm saħħet is-sewwieqa fiċ-ċentru tal-ħidma tagħha. Għaldaqstant spjega li dawn il-barriers ser ikunu magħmula minn azzar jew blokok tal-konkrit apposta rikonoxxuti bi standards internazzjonali. Naf il-waqt li spjega li hemm ukoll installata sistema ta' ġbir tal-ilma tax-xita u walk-through culvert għal ħaddiema tal-Ena Malta. Evan Falzon saħaq li fil-ġimgħati li ġejjin se jkunu qed jinfetħu toroq ġodda sewwieqa u sal-aħħar tal-proġett se jkun hemm dħul ġdid tal-Pembroke u Libraġġ. Intant brabta ma' proġett sussekwenti tad-daħla ta' Swieq u Paċeville, Falzon tenna li l-permessi għadhom ma ħarġux madankollu x-xogħol fuq u mistenni jibda fl-2025.